20 ta' Novembru, il-ġurnata li timmarka 4 snin minn meta Jorgen Fenech kien arrestat fil-jot marina ta' Porto Maso. Fenech, sit il-kumpanija 17 Black, l-istess kumpanija li kienet kixfet il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u illi allegatament kella rabtiet mal-kumpaniji fil-Panama ta' Keach Kembri u Conrad Mizzi. Kienet l-odwa tal-4 fil-ħodu. Sijat biss wara illi Melvin Thoma, xufir ta' taksi u l-istess wieħed illi kien ingħata impjieg fantasma minn Kastilja, kien ingħata il-proklama sabiex jikxef l-ismijiet brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Kien dan il-bidu ta' tmiem għat-mexxija ta' Joseph Muscat, il-bidu ta' protesti kontinwi qudiem il-Berġa ta' Kastilja, qudiem il-Parlamentu, qudiem il-qorti, protesti biex Joseph Muscat u sħabu jirriżenjaw, jerfaw ir-responsabilità u ssir ġustizzja. 4 snin wara l-eżekuturi tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Alfred De Giorgio, George De Giorgio u Vincent Muscat ammettew il-ħtija tagħhom. Madankollu, Jorgen Fenech, li huwa impligat bl-involviment tiegħu f'dan il-qtil, sal-lum għadu qed jisħaq illi hu mhux il-moħħ wara dan l-att makabru. U sal-lum il-pajjiż għadu qed jistenna r-risposti tant illi lajta għall-ġustizzja u l-verità tibqa' waħda unanima. Tant Net News 2 staqsa lil uħud mill-membri parlamentari Laburisti jekk jaħsbux illi kellhom isiru aktar arresti brabta max-xhieda li ħarġu minn dan il-każ. Il-gvern kif jista' jkun kredibbli fuq il-korruzzjoni meta għaddew 4 snin mill-arrest ta' Jorgen Fenech, smajna fix-xhieda u għadu ħadd xejn ma tressaq fuq il-korruzzjoni, eċetera, eċetera. Inti qed titkellem fuq il-qrati. Dawk hemmhekk hemm il-qrati hemm jieħdu l-perkors naturali tagħhom tal-ġustizzja u aħna ma ntelfux. Qed tistenna li jsiru aktar arresti? M'għandix kummenti għax m'iniex involut. Taħseb li għandhom isiru aktar arresti għaddew 4 snin. X'inhu jiġi? Għandekx kummenti? Mandant għadna ma nafuhx laqqas. Jiena nħalli l-proċessi tal-ġustizzja jagħmlu l-kors tagħhom. Tlumhom lin-nies li qed jistennew ġustizzja. Imma li tlumni li jiena mhix fir-rimit tiegħi li nindaħalla lill-pulizija ħanerġa' ngħidlek u laqqas il-qorti. Fl-ħar xhur u snin fost oħrajn smajna bl-involviment ta' diversi persuni mix-xhieda ppreżentata fil-qorti fost oħrajn allegat frame-up fuq sekondi persuni u allegata korruzzjoni rampanti illi setet kienet il-mottiv wara dan l-assassinju makabru.